Għajna nsaħħu l-vuċi tiegħek. Ek stqar f'intervista li tal-Gazzetta l-Mument, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għall-Affarijiet tal-Partit Robert Arrigo meta tkellem dwar l-aħħar preparamenti għal maratona ġbir ta' fondi. Maratona illi l-iskop tagħha hu biex jinġabru fondi ħalli l-partit jimmodernizza lilu nnifsu fil-mod kif iwassal il-messaġġ u fl-organizzazzjoni li qed isir sabiex jilħaq aktar nies. Il-maratona ser ikollha t-tema Saħħaħ il-vuċi tiegħek u se ssir fl-10 ta' Ġunju. Robert Arrigo qal li wieħed mill-aspetti importanti waqt din il-maratona se jkun il-mument meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija se jkun qiegħed jiffirma madulma li hi replika tal-arma tal-partit li għandha sinifikat storiku. Tifkira li tista' tinkiseb b'donazzjoni ta' 50 euro. U temm jgħid li l-Partit Nazzjonalista u l-partit li biex meġa l-qudiem ma seraqx proprjetà u ma kisirx il-liġi biex stana hu. Qal ukoll li l-partit se juża l-idejn ta' min ħadem fih, l-araq ta' min ħadem miegħu u r-rieda u l-għajnuna ta' kull ċittadin li jemmen li fil-pajjiż jista' jibqa' leħen wieħed favur is-sewwa.